Dokumenti mibgħuta lejn l-Istati Uniti mill-Ambaxxata Amerikana f'Malta u li fl-aħħar sigħat kienu pubblikati mill-WikiLeaks żvelaw diskursata illi Lawrence Gonzi kellu mal-Ambaxxatriċi Amerikana fejn ikkummenta dwar in-nuqqas ta' kwalità tal-membri parlamentari tiegħu stess. Gonzi qal l-Ambaxxatriċi Amerikana li l-membri parlamentari tiegħu joffru għażla limitata ħafna minn fejn jista' jsib ministri kompetenti biex ikun jista' jmexxi gvern effiċjenti. Iffaċċjat b'din is-sitwazzjoni imbarazzanti, il-Prim Ministru kien sfurzat joħroġ stqarrija. Madankollu fl-istqarrija Lawrence Gonzi ma ċaħad xejn minn dak li nkiteb dwar id-diskursata mal-Ambaxxatriċi Amerikana. Minflok il-Prim Ministru fetaħ attakk fuq il-mezzi tax-xandir talli kif inhu d-devoir tagħhom irrappurtaw id-dikjarazzjonijiet tiegħu stess u qal li jiddeplora dak li fi kliemu u għal mod ħażin li bih il-medja interpretat kliemu. Skont Gonzi l-Ambaxxatriċi Amerikana spjegala biss kif pajjiżna bil-kontra tal-Istati Uniti il-Kostituzzjoni ma tippermettix li jħattru ministri persuni kompetenti li iżda ma jkunux membri parlamentari. Gonzi qal li huwa ma diskutix individwi mal-Ambaxxatriċi Amerikana. Intant fi żvilupp ieħor waslet l-ewwel reazzjoni minn membru tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. F'kumment lil Malta Today, id-Deputat Nazzjonalista u ex-Ministru Jasmine Mulliet qal li jinsab sorpriż li l-Prim Ministru kellu konverzazzjoni dwar il-kwalitajiet tal-membri parlamentari tiegħu ma' ambaxxatriċi ta' pajjiż barrani. Żied li kull ma jista' jgħid huwa li bl-istess membri parlamentari Edifen Kadami li kien Prim Ministru qabel Lawrence Gonzi ifforma dawk li Mulliet sejjaħ bħala kabinetti li jagħmlu ħafna suċċessi.